Il-kap nazzjonalista Bernard Grech baqa' ma ċaħaġġ li ltaqa' ma' rappreżentanti tal-Huawei waqt iż-żjara li għamel fiċ-Ċina waqt il-vakanzi tal-Għid. One News staqsih b'mod speċifiku dwar dan waqt konferenza l-aħbarijiet li għamel u stess it-tlieta filgħodu fl-Isla. Meta staqsejna lil kap nazzjonalista u der skomdu jwieġeb kif il-ġurnalist ta' dan l-istazzjon staqsa għal numru ta' drabi biex Grech wieġeb. Dr. Grech, meta kont iċ-Ċina, inti ntqajt ma' rappreżentanti tal-Huawei? Tiċħaddan? Tiċħaddan, Dr. Grech? Jiena żgur minix bħal dak li qed jiġi allegat fuq Daniel Attard. Hawnhekk semma il-każ tal-membru parlamentari Ewropew Laburista Daniel Attard li mill-ewwel talab biex titneħħa l-immunità parlamentari li jgawdi waqt li ċara il-fatti dwar il-każ minnu fih il-ġurnalista One News reġa' staqsa mill-ġdid u Grech għal darb'oħra ħarab milli wieġeb kif jixraq. Ħadha din Dr. Grech. Kif għamlu rappreżentanti tal-Partit Laburista fil-Gvern. Żgur li qatt ma kellek laqgħa tal-Huawei? X'anka nitkellem dwar dak li pajjiżna jista' jagħmel potenzjal il-qudiem.